Mis-sena 2004 san l-um f'pajjiżna 164 aċident traffiku li ħal effett devastanti fuq il-familjari tal-vitmi, fosso mewt u dizabilita permanenti. Min li juma bosta li dawn l siru l-iktar fost izzazah l-ola rata ta' aċidenti fatali fit-torru ta' Malta kienet fost persuni li għandhom aktar minn 60 sena. Dan nint għal it l-strategija tal-gvern għas ta' fit-torru Il-Ministru ta' Trasport u l-Infrastruttura ġew mizzi għal l gvern qed jieħu miżuri għaliex huwa kommess li jassigura postijiet fejn hemm nuqqas ta' xida ta' dan il-gvern jgħat proponi li jinbena pont għannis fil-bajpas tal-imriħel, għaddejjien u pjani fuq proġett fil-marsa ripit ċimiterju tal-addolorata, proġett li mux bissejna għas traffiku tal-karotzi jma se jinkludi fiħżoni għal-persuni li jippassidġaw kifu kol lejn għaċiklisti. Ma dan kollu tri il-kosta tip għal-ewel f'kull agenda rigward sigurta fit-toro. Dan ekkif statistika mis-sena 2010 sal-lum saru 79 accidenta traffiku Id-direttriċi e ta' dipartiment tal-Immanegġjar ta' traffiku u Sigurta' fit-Toro, Odri testaferata Seferata Noto, għalet li din l-ewel strategija sigurta' fit-Toro jgħan fasla fuq għafasta erba pilastri, infursar, informazzjoni u edukazzjoni, vetturi iktar siguri u dissinta' Toro. Testaferata Denoto Noto għalet u kolli għal ewel darba f-pajizna sar i għal dan il-tip ta' sigurta'. Dan il se sejkun -e l-entita li ħalli t istiga u tmexxi l-qoddim il-policy elections kollha ta' road safety strategy bil-għanni nil-ħu dawn it-targets li għanna stabiliti kif għadni kif semmejt.